Il-modell ekonomiku tal-PN huwa li inti tilleġisla u tħalli il-kompetizzjoni ġenwina bejn negozjanti. Fejn għandek situazzjoni fejn joħorġu miljuni ta' miljuni f'direct orders, inti hemmhekk m'intix qed tagħmel mhuwiex conducive għall-kompetizzjoni. Ġifieri għaliex għax jiena se nipprova nitħabbeb jekk hemm businessman mhux tender mal-gvern, se nipprova nitħabbeb ma' xi ministru u ngħid isma' biex nieħu tender llum missil ħadd ieħor mbagħad nikbifti ngħid isma' li ma tajtniex. Ġifieri naħseb jien il-mudell tal-PN minn dejjem hekk kien, speċi ta' isma' inti għandek suq ħieles. Noħroġ tender, min japplika li jkun l-aħjar, mhux l-irħas, mhux neċessarjament l-irħas, value for money, li mu joffri l-value for money. Min hu dak l-iktar kompetenti bi prezz tajjeb u joffri l-valur u nażel lilu. Jiena David Paġeros, se nikkontesta t-tmin distrett u dan huwa l-Partit Nazzjonalista.